Il-Malta Industrial Parks u d-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili firmaw ftehim li permezz tiegħu se tiżdied is-sigurtà fiż-żoni industrijali kollha madwar Malta. Il-Protezzjoni Ċivili se toffri taħriġ lil ħaddiema tal-MIP biex ikunu kapaċi jikkontrollaw nirien fi stadji bikri sakemm il-pumpiera jaslu fuq il-post. Min-naħa tagħha, l-MIP se tkun qed tiffinanzja bowsers għaż-żoni industrijali biex il-membri tal-Protezzjoni Ċivili sibuhom fuq il-post f'każ li jinqala xi nar f'xi żona. Il-Ministru għall-Intern Michael Farrugia qal li b'dawn il-vetturi fuq il-post f'każ li l-vettura tat-tifi tan-nar jispiċċala l-ilma ma jkollix għax titlaq minn fuq il-post biex terġa' timla. Ħadd tkun qed taħdem illi inti għandek il-fire engines fuq is-sit, sa jkollok daw it-tankijiet kbar illi ħajkun qed jiffidjaw lill-fire engines u għalhekk il-fire engine mhux meta jispiċċala li ma jkollha titlaq minn fuq il-post. Intant il-Ministru għall-Ekonomija Chris Cardona ddeskriva dan il-ftehim bħala wieħed bżonn jus minħabba li issa l-ħaddiema fiż-żoni industrijali se jaħdmu f'ambjent ferm aktar sigur. Il-Ministru Cardona qal li se jiżdiedu l-ispezzjonijiet fuq il-postijiet tax-xogħol fiż-żoni industrijali bilan li tiżdied il-prevenzjoni. U għażiet jgħid li se jitnieda n-numru ġdid ta' emerġenza biex il-kuntatt f'każ ta' emerġenza jsir b'mod ferm aktar effiċjenti. Dan il-ftehim flimkien mal-CPD huwa intenzjonat biex nassiguraw illi ikun hemm mhux biss hotline illi tinforma lill-Dipartiment jekk ikun hemm xi nar xi ħruq, imma wkoll ikun hemm is-servizzi essenzjali u anke it-tarif bażiku meħtieġ biex ikun hemm. Il-Ministru fisser dan il-pass bħala wieħed importanti għal fatt li l-perikli f'żona industrijali huma ferm akbar minn dawk f'żona residenzjali.